Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost. Matul din il-ġimgħa, f'dan it-tieni jum ta' din il-ġimgħa Mqaddsa, aħna qed nitkellmu fuq id-dixxipulat. Il-liturġija u l-qari jagħtina modi differenti kif aħna nkunu dixxipli ta' Ġesu. Il-bieraħ iltqajna ma' Marija, l-lotja tagħha ikkomparata ma' Ġuda, illum niltaqgħu ma' Pietru ikkomparat ukoll ma' Ġuda. Hemm ikla, jekk il-bieraħ morna Betanja llum nidħlu fiċ-ċenaklu. Hemm ikla ta' intimità li fiha l-mulej għadu kif ħasel ir-riġlejn tad-dixxipli tiegħu. Hemm ikla li hija wkoll liturġika. Jekk il-bieraħ rajna ġesti ta' mħabba min-naħa ta' Marija, illum naraw ġesti ta' mħabba min-naħa ta' Ġesu. Ġesti ta' mħabba li jitkellmu waħedhom. Id-dixxiplu Pietru għandu ma' ġenbu wkoll dixxiplu ieħor li minn issa l-qudiem jidher fil-Vanġelu ta' San Ġwan għall-ewwel darba u jidher dejjem fid-del ta' Pietru. Huwa d-dixxiplu li Ġesu iħobb, id-dixxiplu mingħajr isem, id-dixxiplu li fil-Vanġelu jkun hu dejjem li jasal qabel, jekk illum jgħidlu saqsih għal min qed jgħid. Jekk huwa il-jum tal-qawmien ikun id-dixxiplu li jiġri iktar minn Pietru jasal qablu. Jekk huma fuq id-dajsa huwa d-dixxiplu ieħor li jgħidlu dan l-mulej. Għandna żewġ dixxipli li huma ħdejn xulxejn, wieħed f'intimità ikbar. Il-ħajja nisranija jekk hija kkaratterizzata mill-imħabba kif riflettejna l-bieraħ, illum hija riflessa fikla. F'din l-ikla kbira ta' intimità li fija huwa importanti ħafna li wieħed ikun jaf lilu nnifsu. Illum għandna grupp ta' posti li kollha qed jgħidulu jaqgħu jien mulej, jaqgħu jiena għid għal min qiegħed jgħid. Dejjem huwa importanti li jien naraf min jien. Li jien ukoll niskopri min hu Ġesu u min jien fir-rigward tiegħu. Pietru għandu ħafna kliem, Pietru għal persuna li dak li jgħid ma jaħsbux. Pietru kien għadu ma jafx lilu nnifsu fil-qalba tiegħu. L-ewwel ħaġa iżommu ma jkun qatt li taħsil li saqajja. U Ġesu jgħidlek ma naħslekx, ma jkollokx taqsam miegħi. Jekk jiena u inti nixtiequ nkunu dixxipli ta' Ġesu, hija importanti ħafna li jkollna rapport ta' intimità miegħu, li jkollok x'taqsam miegħu li l-ħajja tiegħek tingħaraf mir-rapport li jkollok mal-mulej, li tħallih jaħslek, inatfek. Min-naħa l-oħra għandna l-mistoqsija ta' Pietru fejn sejjer mulej. U llum Pietru jgħidlu wkoll jien nagħti ruħi għalik. Din hija kelma profonda ħafna. Jew kellha jgħidlu jekk jitlaq kulħadd jien ma nitilqek qatt. Pietru huwa dejjem id-dixxiplu ideali. Imma li meta jiġi fir-reali dejjem jiżloq. Dejjem juri li hemm żewġ realtajiet kif hemm ġo fina. Jekk hemm xi ħaġa li l-bniedem tagħtih ferħ kbir u tilliberah, jew meta nistgħu nqabblu ftit il-bniedem ideali, dak li jien nipproġetta mbarra, dak li nixtieq ngħix, mal-bniedem reali li huwa mimli djufija, mimli kontradizzjonijiet interni. Pietru jara kbir fuq innifsu. U allura quddiem din ir-realtà ta' Pietru ikollu jgħaddi huwa wkoll minn kenosi, minn mument li Pietru ħajibda jiżżarma. L-ewwel ħaġa għandna lil Pietru li meta Ġesu jieħdu miegħu isibu rieqed. L-ewwel kelma li jgħidlu Pietru rieqed. Kull ma tlabtek mhux tagħti ruħek għalija, kull ma tlabtek hija tagħmel sija tisar u inti rqadt. Imbagħad għandna il-Pietru wkoll il-Vanġelu ipoġġih f'lenti u dawn jaqblu fuq il-Vanġeli kollha fil-pjazza fil-bitħa tal-palazz tal-Qassis il-Kbir. Meta Pietru li qal li ħajati ruħu għal Kristu lil mulej Ġesu fl-iktar mument li kellu bżonnu, fil-mument li Ġesu jgħidulu biex jagħti xhieda lih innifsu jgħidilhom saqsu l dawk li semawni, jgħidulkom huma x'għamilt.
F'dan il-mument li Ġesu fuq ġewwa qed jgħid biex isaqsu l dawk li jafuh id-dixxipli tiegħu biex jagħtu x-xhieda fuqu, Pietru qiegħed barra qasħana u qiegħed jgħid 3 statements li huma ta' importanza kbira. L-ewwel statement hija jgħidulu inti kont miegħu u jgħid jibba nafux. It-tieni statement jgħidulu inti kont wieħed minnhom u Pietru jgħid le minix wieħed minnhom. It-tielet statement inti mill-Galilija u Pietru jgħid le minix. Hawnhekk għandna il-livell profond ta' dan it-tradiment li huwa tradiment ta' kull min jiġħad id-dixxipulat, kull min jiġħad lill-imgħallem. L-ewwel wieħed li tiġħad minnu Ġesu, li tiġħad jiġifieri tinsa l-istorja kollha li għext miegħu mid-dajsa għas-sejħa għall-ikla fil-għaxija, li tiġħad il-komunità nisranija, wieħed minnhom, u din hija realtà li aħna nagħmluha ħafna drabi quddiem id-dnub tal-Knisja u ta' xi membri tagħha, quddiem realtajiet ta' djufija ħafna drabi ngħid ma rridx ikollix naqsam. U allura faċli ħafna li jiena ma rridx ikollix naqsam ma' din ir-realtà ta' djufija, jew kellha u jekk tagħmel din il-mixja dejjem tasal dan il-punt, tiġħad jekk innifsek, tinsa min int, jgħidulu int mill-Galilija, il-kliem tiegħek jikxfek u Pietru jgħid le minix mill-Galilija. Jekk tidħol f'gidba fil-ħajja tiegħek inti qatt ma tibda tgħix fil-verità. U l-gidba tibda meta inti tiġħad lil mulej. U hawnhekk għandna waħda mill-iktar xeni sbieħ u profondi tal-Vanġelu. Quddiem dan it-tradiment, u quddiem is-serdu li jidden 3 darbiet u lil Pietru jikxiflu id-djufija kollha tiegħu. Jinduna li dak kollu li qal kien paroli, quddiem din id-djufija kbira bħalma nsibu lilna nfusna aħna jekk inkunu sinċiri quddiem id-djufija bejn dak li nipproklamaw u dak li ngħixu, Pietru isib ħarsa. Il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu dar u ħares lejn Pietru. Il-kelma bil-Grik hija kelma profonda ħafna, emplebo, li tfisser mhux biss lemħu imma ħares f'għajnejh. Hija l-istess kelma li tintuża meta xi ħadd iħobb li xi ħadd ieħor li ngħidu ħares lejh ngħidu bil-Malti. Hija l-istess li mħabba Ġesu urih li lilu ma jiġġudikax, li lilu jaħfillu, li lilu jtieħ ċans ieħor, li jifhem id-djufija tiegħu u li jibqa' jħobbu minkejja d-dnub tiegħu. U din hija r-rivelazzjoni ta' Alla lil Pietru li litteralment taqsmu din il-blata li jaħseb li hu Pietru tixxaqqaq u minna joħroġ biki taqsim il-qalb. Jekk fl-ikona li hija warajja għandna din l-immaġni li hija l-immaġni li nsibu fil-Galikantu fil-post fejn sar din ir-realtà fil-Knisja ta' dan il-post, Pietru li jidħol ġolar tal-interjorità u jibki. U jekk hemm xi ħaġa li aħna mitlubin li nagħmlu hija wkoll li nibku. Il-kliem huma vera sbieħ, Pietru ftakar fil-kelma li qallu Ġesu. U aħna wkoll f'dan iż-żmien, f'dawn it-3 ijiem u f'dan il-mument li int qed tismana, importanti li nagħmlu minn din il-kelma ta' Alla memorja li niftakru. Li aħna niftakru mhux biss kemm aħna dajfin u kemm aħna midinbin, imma li Ġesu wkoll ħares lejna fil-Galilija, Ġesu wkoll ħares lejna u ħabna. U din tista' tfejjaq kull relazzjoni li għandek, anke jekk hija mkissra, jekk inti għandek il-mara li tlift l-imħabba, jekk inti reliġjuż li tlift il-vokazzjoni, inti terġa' tmur lejn din l-ewwel ħarsa, lejn dan l-ewwel mument, u inti terġa' tiftakar li dak li ħarislek illum huwa l-istess wieħed li ħarislek il-bieraħ. Kemm hija xi ħaġa inkredibbli li Pietru jibki. Pietru li jiġbor fih il-Knisja kollha, il-komunità li temmen. U jiftakar x'jiftakar Pietru, jiftakar il-kelma li qallu Ġesu ftit qabel. Fil-Vanġelu meta Ġesu jgħidlu Pietru jien tlabt għalik. Hija waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li għandna kelma ta' Ġesu għal Pietru, jien tlabt għalik. Ix-xitan ħajaddik mill-arbil bħal qamħa. Imminti meta terġa' tiġi lura farraġ il-ħutek. U jekk hemm ġest li aħna rajna dal-aħħar, il-Papa tagħna waħdu jinterċedi f'dan il-mument ta' Mart, fil-mument ta' tbatija, propju il-Papa Franċesko kien qed jgħix dak li aħna nsejħulu l-Ministeru Petrin, kien qiegħed isaħħaħ il-ħutu, kien qiegħed jinterċedi quddiem Alla għall-aħwa kollha fid-dinja. Forsi waħda mill-iktar liturġiji sbieħ, serji u li jitkellmu waħedhom li kellna
f'dan l-aħħar snin. Tixbaħ ħafna l-liturġija ta' Ġwanni Pawlu t-Tieni fil-ġublew il-kbir jitlob maħfra. Il-bżonn u l-kapaċità li aħna ma nwebsux qalbna quddiem il-kelma, imma ikonna l-possibilità li nibku. Il-Papa Franċesco jgħid dan il-kliem: Ask the Lord for the gift to weep. Weep over the indifference, to weep over cruelty in the world, and to weep for those who make social and economic decisions that open the way for tragedies in this world. L-aħħar kelma nixtieq ngħid fuq Pietru, quddiem dil-qalb miftuħa u quddiem din il-bikja li tlaqqgħu miegħu nnifsu. Quddiem dal-mument li Pietru ma ħares lejn id-djufija tiegħu imma lejn il-ħarsa ta' Ġesu. Waħna wkoll inti fejn inti tista' tagħmel dejjem din l-għażla, jew tħares lejn innifsek, lejn id-djufija kbira tiegħek, jew inkella l-ħarsa tiegħi minflok tkun fuq innifsi tkun fuq Ġesu bħal Pietru fid-dajsa, jew kien ħajħares fajnejn Ġesu u jimxi fuq l-ilma, jew inkella ħares l-isfel u ra li kien il-maltemp u tereq. Imma f'Pietru għandna wkoll pass ieħor li għandu importanza kbira. Wara dawn it-tliet ċaħdiet kategoriki li Pietru jagħmel fl-iktar mument li Ġesu kellu bżonnu, li tkisser għal kollox il-kelma tiegħu li huma ħajtilqu qatt u li hu ħajati ruħu għalih. Għandna mument li jsir fuq ix-xatt fid-dajsa fejn Pietru jerġa' jiltaqa' ma' Ġesu din id-darba imqajjem mill-imwiet. U Ġesu jisaqsi lil Pietru għal 3 darbiet u jagħtih possibilità ġdida: tħobbni int? Din hija ħarsa oħra ta' Ġesu. Ħarsa mill-iktar importanti, l-ħarsa tal-maħfra. U matul din il-ġimgħa Mqaddsa, aħna mitlubin li nħarsu lejn Ġesu. U li aħna wkoll inħalluh ikollu x'jaqsam magħna, inaddafna dan it-tindif ma jsirx biss meta jaħslilna saqajna, imma jsir meta jħares lejna. U jisaqsina, u din hemm logħba bil-kliem, bil-Grik hemm logħba bil-kliem, għax Ġesu jisaqsih tħobbni int, imma il-verb li juża, fil-Grik hemm verbi differenti għall-imħabba, jgħidu tħobbni int agapas me tħobbni daqshekk l-agape hija l-imħabba fit-totalità tagħha. U Pietru jwieġbu u jgħidlu filiose li tfisser inħobbok imma mhux daqshekk, imma sawnek. Għax Pietru sa skopri l nnifsu. U Ġesu jerġa' jistaqsih ħadd-tieni darba, tħobbni int agape, u l-ieħor jgħidlu le nħobbok bħala ħabib. U t-tielet darba Ġesu jgħidlu tħobbni għall-inqas bħala filiese, tħobbni bħala ħabib, u hemmhekk il-Vanġelju jgħidilna Pietru ħassa f'sa ta' qalb. Għax Ġesu niżżillu l-livell. Ġesu jgħidlek ma tistax tħobbni fit-totalità, ma ħobbni kif tista'. U din forsi hija l-kelma li aħna wkoll għandna bżonn nirċievu. Il-mulej Ġesu jgħidilna tħobbni int, u jekk int mhux kapaċi tħobbni sal-aħħar billi tagħti ruħek għalija, imma l-inqas ħobbni kif int. Għax l-imħabba tiegħi lejk hija ħafna ikbar mill-imħabba tiegħek lejja. Aħna wkoll f'dan il-jum jew nħallu lil Pietru jurina mod ieħor kif nistgħu nkunu dixxipli. Mod ieħor kif nerġgħu lura imħadnin mill-ħnina ta' Alla. Jew nażlu li aħna ma nkunux bħal Ġuda li qata' qalbu u tgħallaq. Ma nkunu bħal Pietru li reġa' ħares lejn Ġesu u nduna li mhux hu kien ħajati ruħu għal Ġesu, imma proprju bil-maqlub huwa Ġesu li jagħti ruħu għalina.